aħna rajna li dan il-budget għamel enfasi fuq il-fatt li l-pajjiż għandu jmur għal iktar kwalità milli kwantità. Ovvjament dan huwa saying li fit-turiżmu jidħol perfett u anke fid-diskors tal-budget għamel enfasi sabiex fit-turiżmu tagħna inħarsu iktar lejn in-nefqa mit-turist fil-pajjiż iktar milli naraw il-volum tat-turist. U din il-kwistjoni tal-kwantità fuq il-kwalità tot ukoll għal-gżira Awċija. Għawdex nafu li għandu karatteristiċi uniċi u li rridu nippreservawhom u aħna anke fil-budget dokument tagħna semmejna li dan il-budget għandu ikompli ħares dawn il-valuri. U fil-miżuri li tajna aħna tal-proposti tagħna ma jidher li hemm l-ebda proposta li ġiet meħuda f'dan is-sens. U il-diskors tal-budget isemmi li għandha tiġi kompli indirizzata il-konnettività tal-gżira Awċija u hemm impenn li tkun assigurata wkoll il-konnettività. Imma ma jissemma xejn dwar il-pjan għar-raba vapur ġdid jew inkella it-tiġdid tal-flotta preżenti tal-Gozo Channel kif ukoll it-tkabbir tal-infrastruttura tal-port tal-Imġar. Ħana jidrilna li kellu jkun hemm iktar miżuri speċifiċi fir-rigward tal-gżira Awċija.